Raġel ta' 35 sena minn Niger intbat 13-il xahar ħabs wara li kien estradit lejn Malta permezz ta' mandat tar-Arrest Ewropew brabta ma' każ ta' frodi. Il-każ imur lura lejn Ottubru tal-2013 meta l-Pulizija arrestat żewġ irġiel mill-Kongo kif kienu se jħarbu minn Malta mill-Port il-Kbir ftit ta' sigħat wara li sit ta' ħanut ta' ġojellerija li jinsab fil-Marsa għamel rapport il-Pulizija li kien ħallas mal-75,000 euro għall-ammont ta' deb li riżulta li kien fals. Il-beħ ta' deb sar f'lukanda fil-Gżira. Bsit il-ħanut jinduna li d-deb kien fals wara li persuni involuti kienu laħqu telqu bil-flus. Ftit tal-jiem wara żewġ tirġiel tresqu quddiem il-qorti u wara nsabu ħatja iżda l-investigazzjonijiet tal-Pulizija ma wafqux u riżulta li f'dan il-każ kienet involuta tielet persuna li rnexxiela taħrab minn Malta mill-ajruport. Il-Pulizija Maltija mejjuna mill-Pulizija Franċiża waslet biex tkun identifikata tielet persuna li huwa raġel minn Niger. Raġel ta' 48 sena miż-Żebbuġ Għawdex inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti ta' Għawdex mix li possess ta' droga. Ir-raġel ġie arrestat fil-jum ta' tlieta wara jiem ta' osservazzjoni mill-Pulizija. U ġie arrestat ma li niżel minn fuq il-vapur ta' Għawdex fil-port tal-Imġar. Min tfittxija li saret fil-vettura tiegħu il-Pulizija sabu ammont konsiderevoli ta' sustanza suspettuża, kokaina u ħaxixa tal-kannabis. Saret ukoll tfittxija fid-dar tiegħu fejn instabet iktar droga. U ġie mixli wkoll li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja.